Vjaġġ li jħalli kemm il-kbar u anke l-itfal b'memorji indimentikabli. Għal 5 sena konsekuttiva qed tkun organizzata Illuminated Trail fil-ġonna tal-Palazz tal-Verdala. Fil-għaxija l-viżitaturi jistgħu jimxu fil-ġonna tal-Palazz fil-Buskett li huma munija bi strutturi ta' karattri u oġġetti mixawlin ta' kull għamla u daqs li daħlu l-viżitaturi f'dinja tal-ħolm ewlenin fosthom il-foresta tal-Awsalla ġewwa l-ġnien Avatar. Waħda mill-organizzaturi, Sera Aquilina, spjegat li The Illuminated Trail hija avventura l-familja kollha f'ambjent festiv għal dawk kollha li jħobbu jimirħu fl-immaġinazzjoni. Ovvjament minn sena l-oħra din dejjem inkabru u nixtru lanterns ġodda u ninvestu f'affarijiet ġodda interactive. L-iktar li jieħdu gost titfal huma fl-interactive tunnels li għandna 3 din is-sena kif ukoll mal-li jaslu fil-pjazza tal-Palazz. Hija open area, hija turi l-isboħija tal-Palazz tal-Verdala imma hemm karattri bħal minions li huma favoriti mal-kbar kif ukoll maż-żgħar u anke għandna in-North Pole area l fej it-tfal li ħin kollu jiġru jaqbżu fl-snow. Qalet li din is-sena ġie introdott ukoll il-villaġġ tal-Miliet li saħansitra qed joffri ħelu personalizzat tal-Miliet, ximgħatu dekorazzjonijiet tal-festa u diversi tipi tikel. L-avveniment li qed isir biex jinġabru fondi għal Malta Community Chest Fund b'kollaborazzjoni mal-Awtorità Maltija Turiżmu ser jibqa' dej sas-7 ta' Jannar.